Numru kbir ta' sajjida minn Marsa Skala protestaw kontra deċiżjoni ta' sindku tal-lokal li waqfilhom l-aċċess għal żona li tradizzjonalment dejjem kienet tintuża mis-sajjida biex fix-xitwa jpoġġu dajjes fuqha. Din id-deċiżjoni ta' sindku ta' Marsa Skala ġabet rabja fost is-sajjida u sidin ta' dajjes illi spjegaw li l-pożizzjoni ta' sindku ta' Marsa Skala hi li din iż-żona tkun konvertita fil-ġnien. Aħna għek ntellawhom fil-15 ta' Settembru d-dajes u minn ġimgħa l-oħra ġifieri għalinna dawhekk daqshekk ittellaw dajes. Dik l-arroganza ma jridx jisma' xejn. Il-Kunsill kollu ma jridx jismana. Hawnhekk dejjem tellajnihom fis-sajf jien qiegħda biju hawnhekk dil-biċċa parking u fix-xitwa nieqdew biha aħna. Qal ħajamel street furniture. Street furniture hawnhekk dil-biċċa minn hawn irid jibda. Hawn daqsda bankijiet. Daqsda bankijiet fejn joqogħdu n-nies hawnhekk għax ma jaħmilx lilna tad-dajes. Kollox f'Marsa Skala hemm madwar 600 dajsa li b'mod u bieħor kważi kollha kienu jużaw din iż-żona fix-xitwa biex fiha huma jpoġġu d-dajjes. Allum għamilna dak li għamilna hawnhekk kif qed taraw, issa ġbarna firem ta' min hawnhekk jixtiequ bid-dajjes kif kien. Issa naħduhom fejn għandna naħduhom, Dipartiment tat-Posta, u minn hemm il-qudiem u mbagħad naraw x'passi nistgħu nieħdu iktar. Id-disappunt tagħna huwa li għandna l-Kunsill irromblu. Issa, jekk irid jibgħat għalina, jista' jibgħat għalina kemm irid u nerġgħu nitkellmu, jekk iridna nitkellmu miegħu. Issa, jew l-awtorità min-naħa tal-Gvern tieħu passi, jew inkella ma nafx nistgħu nagħmlu aħna miegħu is-sindku. Tiffettwana x'aħna għandna. Anke aħna għandna katamaran, pereżempju, qas fi triq ma jista' jimxi jew. U għandna ċertu dajjes kif hekk tmexxihom fi triq hawnhekk tagħmilhom ħsara fit-toroq. Hawnhekk aħna ntellgħu jpoġġuhom hawn. U anka fix-xitwa hawnhekk ikun sabiħ bid-dajjes, mela aħna rridu naraw b'xi ħaġa oħra hawnhekk. Aħna d-dajjes irridu naraw hawn. Quddiem din is-sitwazzjoni s-sajjida qed jappellaw għal soluzzjoni u biex id-deċiżjoni imposta fuqhom tkun mibdula.